Fis-sensiela qarib il-Malti ser tisimgħu silta oħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat minn Robert Scalpello. Nsalmilkom u nilqakom għal episodju 23. F'episodju 22, Rafael Barbara u Anton u George li kien għal-abbati niżel jiġri mill-imdina jagħti l-aħbar lil-Ħutu lin-nies tal-imdina u tar-Rabat kienu qegħdin jaħbtu għall-Franċiżi. George u Anton flimkien mal-imsieħba l-oħra li kienu jiltaqgħu fl-ispiżerija tas-Surslaw inħasdu u qatawwa illi jitilgħu jagħtu daqqatajt lil-ħuthom tar-Rabat u tal-imdina. Il-poplu kien xeban taħt il-ħakma tal-Franċiżi. Smajna xordnijiet, twissijiet, liġijiet u bandi bdew joħorġu wieħed wara l-ieħor, għalhekk il-poplu dik ix-xrara nar kien jonqsu biex jaqbeż u joħodha kontra l-Franċiżi. Il-Maltin taħt it-tmexxija tas-Surslaw ftehmu kif għandhom jitqassmu biex irasnu kull ċaqliqa illi kienu beħsibhom jagħmlu l-Franċiżi. Il-Maltin ma setgħux jaħduha mal-Franċiżi idhom f'idhom, imma xi ħadd webbilhom bl-armerija tas-Sultan u dawn minnu fih telqu biex jiġbru l-armi minn hemmhekk. Tajt il-Maltin isaħħilhom jaħkmu l-armi mill-armerija tas-Sultan illi kienet massa sew b'suldati Maltin kif ukoll Franċiżi. Tajt is-suldati Maltin illi kienu mal-Franċiżi jaslu biex jiftħu n-nar fuq ħuthom il-Maltin. Naraw. Dawk il-ħlejja bdew jgħidu kemm jifilħu mill-pjazza ta' San Franġisk. Dik ir-rassa ta' nies tqanqlet u bħal ħamla għan-niżla nxtaħtet fit-triq ewlenija u ġibdet l-isfel lejn l-armerija tas-Sultan, dar kbira ftit bogħod mill-pjazza. Sakemm waslu hemm, dawk in-nies għamlu għaġeb ta' storbju u qajmu kullum kien blajjat u twerżiq tagħhom. Tajfa soldati Maltin u xi 4 Franċiżi bil-fizzjal magħhom kienu għassa tal-armerija. Dawn malli semgħu r-rambaġġ riesaq lehom, telgħu fil-kmamar ta' fuq u ħejjew ruħhom biex jagħmlu n-nar. Imma is-soldati Maltin ma kellhomx ħrara jaħduha ma' Maltin bħalhom u rew ċari li ma kinux beħsibhom jgħinu l-barranin kontra ħuthom. Meta semgħu hekk, dik il-qabda Franċiżi daħlu f'qoxrithom u marritilhom il-gburija illi kellhom. Sadattant dawk l-affarijiet imxewxin waslu quddiem l-armerija u minnu fih bdew jeddu lis-soldati jidawlhom, jisħtuhom, isafrulhom u jitfawlhom il-ġebel. Dawk il-mniegħal kif kienu mitlufin fid-dadea kienu se jinxtaħtu fuq l-armerija u jidħlu u jħarbtu jkissru kull ma jsibu. Imma Dovik Abela, dak iż-żagħżugħ ħabriki, ħabib tal-aħwa Barbara, mar tela fuq l-adba tal-bieb u għal ftit tal-ħin irnexxielu iżomm in-nies lura. Sir Dovik, kelli għamilt lil dawk il-politarja! Instama' leħen jgħajjat qalb il-folla. Instama' minnu fih il-ħna oħra. Dovik Abela ħabbat bis-saħħa fuq il-bieb tal-armerija illi ma damx ma nfetaħ u feġġew 2 soldati Maltin kibja u beżanin, wieħed minnhom temtem. Eftħulna dan il-bieb! Ħajtuni? Se niftħu! Aħna Maltin bħalkom, ma rridux nagħmlulkom deni, aħna Maltin bħalkom, mela tunna l-armi! Għal Dovik Abela. Bdew jgħidu bħanġra li dwiet marraħal dawk li mxewxin illi f'daqqa waħda nxtaħtu fuq il-bib u daħlu bħal buffura riħ. Is-soldati Maltin għamlulhom il-wisa u li mxewxin bdew jaħtfu azzarini, pistoli, bajonetti, xwabel, ranen tal-polvri, miċeċ, ċrinen bitraf tal-putassa u tal-kubrit u bramel ta' polvri,
kulħadd idabbar, kulħadd jitfa' fil-bwiet, fi ġwielaq jew fi xkejjer. Min jimla l-ħorġ, min jemes pistola jew skiken, jew xwabel taħt it-terħa, min iġor fuq spaltu amriet ta' azzarini, min jabbi fuq spallejn sħabu ċrienen u bramel ta' polvri. Kulħadd mitluf fil-ħtif. Kulħadd ħsibu kemm se jdabbar. F'dik it-taħbila il-qriema insew is-soldati Franċiżi li baqgħu liżma u mbikma magħluqin fil-kmamar ta' fuq. Mhux darba jew tnejn il-fizzjal tagħtu sfiċċa u tħajjar jiftaħ in-nar fuq l-imxewxin, iżda kull darba rażżan lilu nnifsu u fehem l-imqar jekk jolli subaw. Dawk li mxewxin fid-dadija u sħana li kellhom kienu jagħmlu salzett lilu u lil sħabu. Wara li ħarbtu jew karkru kull ma sabu fl-armerija, il-qriema dabru rashom. Ħafna minnhom marru jaħbu f'darhom dak illi kienu ħadu. Imma il-biċċa l-kbira reġgħu inġabru f'misraħ San Franġisk, jgħidu, jħampqu u jitbaqqu kontra l-Franċiżi u jħeġġu Sulslaw u l-kbarat l-oħra biex imexxuhom kontra s-soldati ta' Vaubois. Kif kienu f'dik is-saħna, xi ħadd ftakar fil-qabda soldati illi kien hemm fl-armerija u għajjat. L-aħwa, dawk il-qabda soldati li hemm fl-armerija, se nħalluhom xejn? Le, marru għalihom! Marru naxru dawk il-klib ta' Napoleon li hemm fl-armerija! Żied jgħid leħen ieħor maħnuq bil-mibeda. Dawk iż-żewġ ħajtiet faqgħu bħal sajjetta u għal ftit tal-ħin siktu lil-ħna l-oħra kollha. Imbagħad qamet bħal tqanqila li ferfret il-qlub ta' dawk illi kienu miġburin hemm. Ferfrithom, qabżithom u xeħtithom għat-tieni darba jiġru mlebtin lejn l-armerija. Iżda waslu hemm meta l-asfur kien ħarab. Għax malli li mxewxin ħarġu bil-ħatfa li għamlu, dawk il-ftit Franċiżi li kienu nqaflu fil-kmamar ta' fuq niżlu b'qalbhom it-taqtaq, telqu minn l-armerija u lebtu lejn il-belt. Dawk in-nies miklubin għall-irda malli raw li l-għadu kien ħarbilhom infnew f'demmhom u qajmu ħaġeb. Hekk jew hekk rridu jmiddu jdejhom fuq xi ħadd. Kif kienu f'dik it-telfa? Xi ħadd momi mill-bibeda jew imqanqal mill-lejra għal dawk ta' Barbara, żellaq kelmtejn biex iżjed iħeġġeġ in-nar ta' illa. L-aħwa, dawn il-misħotin Franċiżi żgur marru jinħbew ta' Barbara, sewwa qed jgħid ċansu Barbara, ħabib kbir tagħhom kien. Żied xi ħadd ieħor biex irawwaħ. Dawn l-aħħar kelmiet kienu qishom suffarell illi xal ringiela trikki trakki. Minnu fih instamajjat tmasħin tajjir u tisfir illi sarzlu ma kullum kien. U fl-istess waqt dawk l-irġiel feroċi ġrew l-isfel mat-triq ewlenija lejn id-dar ta' Barbara. Iż-żagħżugħ Dovika Bella tħabat ħafna biex iżomma min-nies u jberridhom, iżda ħadd ma taw idem tiegħu, warbuh minn nofshom u suktaw fil-ġirja bla raj tagħhom. Iż-żewġ taħwa George u Anton Barbara li kienu fid-dar ta' Sulslaw meta ħuhom l-abbati wassal l-aħbar tar-rewwixta. Ħarġu t-tnejn bla ma qalu l-ħadd u telqu fuq żewġ żwiemel iġerru kemm jifilħu lejn ir-rabat biex jaraw sewwa x'kien ġara u jkunu fil-qabda għal kull ma jinqala. Meta waslu fuq is-saqqajja sabu dak il-misraħ mimli rabtin
mitlufin f'tixwixa tal-biża. Kien ġara d-dem. Kienu qatlu l-Kaptan Mazon, li kien jikmanda l-Franċiżi tal-imdina. Kienu ħebbu għal sħabu, sawtuhom, darbuhom u għamlu qatla minnhom. Is-soldati Franċiżi li baqgħu fuq saqajhom ġrew għall-imdina fejn jingħalqu u ma ħallew il-ħadd jidħol f'dik il-belt. Sadattant bdew jiġru xnijat u l-qlajja. Min qal il-Franċiżi li baqgħu fl-imdina kienu puntaw il-kanuni mis-swar ta' dik il-belt għal fuq ir-Rabat? Min ħaqqaq il-Franċiżi kienu qegħdin joqtlu l-Maltin illi baqgħu il-ġewwa mis-swar. U kull xnija kienet trewwaħ u tħeġġeġ in-nar ta' illa. Intant il-poplu kien qisu merwel, jiġri fit-toroq u jross fl-imsieraħ, kulħadd jgħajjat, kulħadd jitmasħan, kulħadd jisħat il-Franċiżi. Dawk il-ħlejħa kienu kollha ta' fema illi ssir xi ħaġa qalila kontra l-għadu. Imma ħadd ma kien jaf x'jibda jagħmel. Kif kienu f'dik it-telfa, wasal fuq is-saqqajja raġel riekeb fuq iż-żiemel. Mill-kukkarda li kellu memuża fuq sidru, mill-faxxa mdawra ma' qaddu, in-nies malajr indunaw li dak kien wieħed mill-palazz tal-belt. Minnu fih għamlu għalih dawruh u mbuttawh minn fuq iż-żiemel għal isfel. Dak il-flin gerbeb mal-art u mtela trab qisu ħuta fit-tqiq. Marku bteħ imwerwer u talab ħnina. Kif ir-rabtin kienu miklubin għal-Franċiżi, kien hemm irrid jisfoga l-imrar ta' qalbu fuq dak l-msejken u saħansitra instama' leħen jgħajjat. Ajdel-moi, miżerikord, miżerikord. Dawlu rasu! Dak wieħed minn tal-palazz tal-belt! Petit de moi! Iżda Anton Barbara ħasiba aħjar beda jofroq in-nies ferfer ideħ u jgħajjat. Missuħx! Neħduh qudiem min-notar vitale, ħalli jgħidilna minn batu u għaliex ġie hawn mill-belt. Rafawh fuq l-idejn bħal xkora tiben u ġrew bih lejn il-kunvent ta' Ġiesu fost għaġeb u li tarxu u baqgħu daħlin bih fid-dar tan-notar. In-notar Manuel Vitale, li f'dik ir-rewwixta li faqqed dakinhar kien sab ruħu kap tar-rabtin, kien fil-banka tiegħu mitluf taħdita serja mal-konti Tewma, l-Markiż da Piro u xi 4 kbarat oħra illi kienu ndaħlu biex jaraw x'jistgħu jagħmlu għal ġid tal-poplu. Biħsejjes illi jtarxu, ir-rabtin daħlu fil-banka tan-notar u tefgħu il-messaġġier tal-Franċiżi f'nofs il-kbarat Maltin illi nħasdu u nstarmu meta dik ir-rassa ta' nies daħlet fuqhom għal arrieda. Ir-raġel mill-belt waqa' donnu ċarruta mxarba, kellu wiċċu isfar l-allux u qalbu ittaqtaq u jdeħ jirtodu bil-biża'. Għal-mistoqsijiet illi għamillu notar dak ir-raġel wieġeb laħabi u bla tkewtil. Ħareġ minn ħobbu wittra illi fiha il-ġeneral Vaubois kien bad jgħid il-kmandant Franċiż tal-imdina biex iżomm ibes u sħiħ u ma jaqtax qalbu għax wara nofsinhar kellhom jitilgħu mill-belt reġiment soldati biex jgħinuh irażżan ir-rabtin. Ajdel-moi, miżerikord! Kelmni għad kattajja kamel! Anżel! Hallu! Wara minn imissu! Hallu! Għazzu l-ura! X'inhu dan l-ajat kollu? Għalfejn ġibtu hawn dan ir-raġel? Raġel sabiħ! Dak spjun! Widna għal-Franċiżi! Ġie mill-palazz tal-belt! Iva sur notar, dan ir-raġel intlemaħ minn nistana, riekeb fuq iż-żiemel. U kif wasal fuq is-saqqajja, ħabtu għalih u għelbuh. U x'ġalkom taħsbu illi hu Franċiż u ġej mill-belt? Il-kukkarda, sur notar, il-kukkarda illi għandu memuża fuq sidru u il-faxxa li għandu mdawra ma' qaddu, dawn jixħduh sewwa dan. Sur notar, in-nistana kienu se jeħdu l-ħaq f'idejhom. Iżda jiena derli illi jkun aħjar inġibu hawn quddiemek ma tafx kif
nieħdu xi tarif siewi minn għandu? Għamilt sewwa, Sur Barbara, għamilt sewwa. Imma ngħid jien x'tarif nistgħu nieħdu minn għandu? Ma naħsibx illi tal-hawn għal xejn, għal xi ħaġa ġie hawn dan. Min jaf, jista' jkun biex iwassal xi dispaċċ. Tajjeb, kelli votre-nom? François Dupré. Ce qui vous amène ici? Comme Quel est le but de votre visite ici? j'ai un message à Capitaine Masson. Parlez-vous malte? Un peu, monsieur. Bien. Għajli, François. X'inhu lan tal-wasla tiegħek hawnhekk? Ma nafx. Ma tafx. Għal xi ħaġa tlajt hawnhekk? Issa, tkellem. Je ne sais pas. Ma nafx. Isma'ni, François, sissa mxejt miegħek bil-kelma tajba. Jekk m'intix se titkellem, għandna mezzi oħra kif nimxu miegħek. Ejja, issa, tkun xiblaħ. Tkellem. Par cette lettre. Din littra. X'inhu? Ittra? Nara. U lil min kellek twassala? L-Kapitan Masson. Lil-Kaptan Masson? Ara l-affari tiegħek. Nara. Kaptan, ibqa' żomm ibes u sħiħ u taqtax qalbek. Wara nofsinhar għandu jitla reġiment soldati mill-belt biex jgħinuk trażżan ir-rabtin. Iffirmat il-ġeneral Vaubois. Din imnalla waqqaftuh? Għal-meta, Sur Notar? Illum? Mela x'inhu? Illum, wara nofsinhar. Traditur! Mewt! Naqtawlu rasu! Toħonna fidejna! ħanna ruħx namlu l-maħna l-Franċiżi! Bizzejiet! U għara min jiftillu. Jimitt ide fuq dan ir-raġel biss. Dan ir-raġel kien qed jaqdi dmiru lill-kapijiet tiegħu. Daqshekk m'għandux għalfejn jiġi maħqur ta' għamilu. Ejja, François, Monsieur François, ejja, naraw x'jonqsu u ħudu l-ħsieb il-ġrieħi li għamiltulu. Aidez-moi, miséricorde, petit de moi. Ma jiena se jsir minni. M'għandekx minn xiex tibża. Issa juħdu ħsiebek in-nies tiegħi. Serraħ rasek minn daqshekk, François. Mur magħhom. Malli samadan, Anton Barbara żgiċċa minn qalb il-folla u mar jaġġel kemm jiflaħ lejn is-saqqajja fejn kien ħalla żiemel marbut taħt siġra. Il-ġeneral Vaubois ser jibgħat reġiment soldati Franċiżi wara nofsinhar. Se jaħbtu għar-Rabat. Le, jaqbel ninżel saħal ormi u ngħid il-sħabi jitilgħu hawn jagħtuhom daqqatit. Ir-rabtin waħedhom mhuma sar jagħmlu xejn magħhom. Ħabat tajjeb il-ħallejt iż-żiemel marbut is-saqqajja. U bla ma stenna l-ħoħ George telaq imlebbet lejn ħall-ormi. Baqa' sejjer lejn l-ispiżerija tas-Sur Slaw. Ma ra l-ħattem u kif kien imħasseb x'ser jagħmel, resaq leħ daqsxejn ta' sabi u qallu: Ma rajtx is-Sur Slawux? Is-Sur Slaw ħareġ. Fejn mar taf? Issibu ħdejn id-dar ta' ċensu Barbara. Dak iżomm mal-Franċiżi, issa noruħ. In-nies taw is-salt lid-dar tiegħu. Għal dik l-aħbar Anton ħass demmu jiksaħ. Ġew quddiem għajnejh ommu, oħtu u ħuħ iż-żgħir miġburin fid-dar. Il-ħaraq xaq għalih. Għaddiet bħal dalma minn fuq għajnejh u kien għoddu nqaleb minn fuq iż-żiemel imma brieda qawwija tajjar il-ħedla li waqgħet fuqu, ġibet bil-erra rriedni ta' żiemel
u saq bġirja lejn id-dar ta' ommu. Meta wasal hemm sab taħbila tal-biża, nies jgħidu donnom imġienen u jxejru jdehom u jaqbżu jolew fuq saqajhom u jrossu fuq xulxin u jinxteħtu lejn il-bib tad-dar li kien midbuq u msakkar bl-istanek minn ġewwa. Is-Sur Slaw, it-tabib Mikallef, il-Kapillan Karwana, Salvu Ċilja u Dovika Bela kienu għarqanin xraba u ħomor nar jiġru qalb in-nies iwidbu iberdu l-dak u l-ieħor, imma f'dik il-gaġuġija ftit kienu qegħdin jagħtu widen tagħhom, kienu jinstamaw lna maħnuqin bil-illa jgħidu. Ejno, ċensu Barbara, dak il-ħabib ta' dak il-mistru mill-Franċiżi! Issa jiġi Bonaparte! Jaqbaz għalih! Uħorġu soldati li għandkom moħbibin hemm ġew! Madan lajjat beda jixteħet il-ġebel u xi 4 bardaxxa samru spallejhom mal-bib biex jitfawh ġewwa. Anton Barbara tagħtu sfiċċa beda jgħajjat bħal miġnun. Warbu minn wara dak il-bib! Warbu minn wara dak il-bib! Warrab! Ejja, warrab! U b'saħħa barranija warrab lil kull min sab quddiemu u mar intasab fuq il-ħadba tal-bib. Kellu wiċċu mberen f'dadija illi twaħħax, għajneħ itajru x-xrar, xufteħ mbaxqa u sninu isserrati bil-illa. Min jersaq lejn dan il-bib? Imbiċru, għat tismawni, imbiċru min jersaq lawn! Għajjat bleħen qawwi qisu tabarri għat il-kefef tajdeħ u l-jom fl-ħajru qisom mazza u ħejja ruħu biex iħebb għal min jaqaflu. Dik id-dera ta' saħħa barranija warwret lil kulħadd. Dawk illi kienu qudiem Anton Barbara irtassu lura u l-oħrajn illi kienu jgħajtu jħampqu baxxew leħenhom u xi wħud minnhom libtu u dbikmu għax kif dejjem jiġri l-akbar xewwiexa bl-ajat tagħhom kollu ma jkollhomx ħila jmiddu jdejhom biex jagħmlu dak li jkunu jħeġġu lil ħadd ieħor biex jagħmel. Waqgħet ħemda u kif kulħadd kien sieket, Dovika Bela mar intasab ħdejn Anton. Fil-waqt illi s-Sur Slaw resaq ħdejhom ukoll u beda jolli jdeh u xejjirhom biex iberret in-nies. Hawn wara l-bib tad-dar Tommy, ġejtu turu ħilitkom! Għax ma tmarrux taħtu għas-soldati Franċiżi illi ħarġin mill-belt! Ħajja Anton, bleħen ta' tmaqdir. Is-soldati Franċiżi ħarġin mill-belt! Staqsew is-Sur Slaw gatt u t-tabib Mikallef flimkien. Mela xinu ħarġin mill-belt biex jitilaw ir-rabat ħalli għamlu taqtija mir-rabtin. Wieġeb Anton u ferba kelmiet bleħenoli ħalli jisimaw kulħadd għalilhom x'kien ra u sama. Jekk dawk il-misħatin jaslu r-rabat, iġerdu dan ir-rabtin sajrin? Għal Dovika Bela. Dawk ħutna tar-rabat tirħtiġilhom lajnuna tagħna. Żied is-Sur Slaw gatt. Mamula tagħna jekk joħonquna issa wara li qanna! Fenda t-tabib Mikallef, dik it-twissija tat-tabib imlit ras kulħadd u qajmet gedwit fost il-ġema tal-irġiel. F'daqqa waħda Dovika Bela instama jgħajjat. Jaħwa, għax ma naħbtu tal-Franċiżi huma u tilħajn ir-rabat! Bħal meta xrara tir fuq amra tiben, f'daqqa waħda tqabbat nar li ħeġġeġ minn tarf sa tarf. Hekk il-kelma ta' Dovik ġirit minn fom mal fom fost dik il-ġema nies miklubina d-demm il-Franċiżi. Għanlitom, għadbitom u tafatom fi frenezija li ġennen u dbella. Minnu fih, kulħadd infexxi jgħajjat. Mħarrulin kif kienu, telqu qatta bla ħabel lejn Misraħ San Franġisk illi kien it-tok fejn jinġabru s-soldati. Is-Sur Slaw gatt, Dovika Bela u t-tabib Mikallef baqgħu għal ftit tal-ħin madwar Anton Barbara jberduh u jistaqsuh x'kien ġara fir-rabat. Allum ser nieqaf hawn sa ma nerġgħu niltaqgħu is-slim.
Għadkom kemm smajtu sil toħra mir-romanz Id-dinja rota, romanz storiku Malti ta' Giuse Gallia, iddramatizzat mir Robert Scalpello.